li tpoġġi l-ewwel bħala priorità fil-ħajja jispiċċa jmexxi il-ħajja tiegħek. Il-ħajja ma titqiesx fit-tul ta' żmien iżda il-mod kif tażel li tgħix dak iż-żmien mod lilek. Kien b'dan il-kliem li Father Charles Gauci sellem il-memorja ta' Charlie Borch magħruf bħala Sunnara quddiem numru kbir ta' nies li pakkjaw il-Bażilika ta' Santa Elena f'Birkirkara. Fost l-isbaħ karatteristiċi li kellu Charlie kienet il-qalb tajba li kellu u li kien jgħin lil kulħadd, persuna ta' lealtà inkredibbli. Charlie Borch mit it-tnejn li għadda fl-età ta' 65 sena u kien wieħed mill-aktar persuni qrib l-eks Prim Ministru Edi Fenekadami sa mill-bidu tal-karriera politika tiegħu u kien attivist tal-Partit Nazzjonalista. Charlie Borch kien ukoll wieħed mix-xufiera ta' Edi Fenekadami u kien fuq quddiem mal-Partit Nazzjonalista u ma' Edi Fenekadami fl-aktar mumenti diffiċli fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista fis-sebgħinijiet u fit-tmeninijiet. Borch baqa' ma' Edi Fenekadami sakemm l-eks Prim Ministru temm il-karriera politika tiegħu u anki baqa' viċin tiegħu wara. Jingħaqdu mal-familja u l-ħbieb biex jagħtu l-aħħar tislima lil Charles Sunnara kien hemm diversi deputati u eks-deputati tal-Partit Nazzjonalista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u eks-kapijiet tal-Partit Nazzjonalista, mod partikolari Edi Fenekadami u l-familja Fenekadami li Charlie tant kien qrib tagħhom għal 20 ta' snin.